differenti mużikali smajta. Ħanamlu waqfa letterarja. Istieden Giorgia prima sabiex twassilna por proza raggunta għandi l-okkazjoni fuq kilma ta' missiera ġew prima. En Giorgia Il-nidla li jiena tilma mal-barba ta' żbut ir-ribja tat-tina bibbexxa bil-kemm. U l-fwejjaq fil-qrib u fil-bogħod minn ġol-wart itaffu mingħajru il-kesħa u l-bard. In-nisġa mżewqa tal-win mel-leżin issira għaxqa tal-għodwa fir-raba. Dehra li tgħinni kull sena r-rebbija għaxqa għal minn qalbu bil-ferħ hija. Ix-xoqqa li tagħżel il-lejl minn mannar bin-nidha ċfar u l-fħar bħal teqsar u tibda x-xita tistarsa u tersa għat-tmin biex hekk minn ġo s-sema jintrat lura s-snin. Għajnajru tiċċara il-masafi, is-sema jissaffa u jibda l-kuluru bin-nir minn fejn nidha u dievi jsir ċirku tont u jimla l-qija tas-sema fid-dlam u mill-bejt jibda jħejji n-niesna għal-festa tal-Għid. L-għeja li nibda ix-xuxa tal-art bil-ħidma fil-bidja tal-niesna bezlin. Min idhom n-wisna fil-xol setqin bis-seta ta' qalla fil-pjan tal-ħajin. Dit għanqal fil-bnedem il-fema qawwija li Alla u sin l-univers. Imħabtu jikbar mis-sema u tilħaq wisq iktar mill-firxa ta' baħar immens. Il-ħrara imbejta ġorokna f'qalb il-bnedmi, qatt li bnaġba ħajjithom mifnija, tqarreb il-aħwa jgħixu tas-sew twemmin, ifittxu waqt iktar kfif mill-fixla mseffija. Il-bxara tal-bidla ħajjixu fil-ġdid, mhix ħaġa ta' issa, iżda qadima kemm trid. Jekk ġona fuq hekk ħassa u tanbar fid-dnejn il-win, x'għen inqas li m'għallem ma qaġġeb sinjali lill-Galilin. Waqt illi Pawlu għadda tal-ejmu lill-Korintin. Il-waqta bħalissa żmien sawm u t-talb, bilan illi fina issir bidla mill-qalb. Ħajrawwaħ nifxrid f'ruħrijiet ma' moħbija, imxenqa biex twara b'temira l-qtija. Id-drawa qadima, għaddin sal-inosu sal-lum, il-folla bil-ġara fil-knejjes issir wisq kotrana, imxenqa ma jersku u jaqsmu mal-mejta fl-imkien u mnebħa mill-kelma jitħajru għal-ħajja ferħana. Irabta ta' festa fl-imkien ma tifkira, ta' ġrajja fl-modi minn poplu wetqin li għandha se jaħlu u għażlu biex din jibda jxerred għal kollha kemm huma n-nies maħluqin. Il-ġirja tas-sekli nestiet u ġabet fix-xtiet. U għad li t-twiegħed x'innaqas sew żdied, il-bniedem bħal-għotor u nstarab l-kwit u l-ġdid fl-għajnuna sfar telfit. Tant li tal-qalb il-bini l-ura u s-smar u s-sista nġarbu ħafna għali u imrar. Iżda li kelli b'demmu ħallinna l-feddej, inissa l-dama u jisaħħa l-qalb imkemsa bl-imħabba qawwija bit-talb. Bil-karba u l-bini tommalla dan se ta' jisseħħ ma' x'qin jaraw jaqa' sawtu u darbu u dlom ta' wfeċ bla nteppu u l-ħsiena lilek kif mal-għawda dendlu sawtu u salbu. Id-dmija nxerda b'kefrija fuq iben bla qeltu bla ħtija. Sallu lil ħafna tħallim bikkija. Mhux biss waqt il-ħbita ta' dawk f'xhura ta' qbid, iżda minn kull mara li għalija l-isem ta' qom u fiera għax kien biss bil-fom. Għalhekk il-wiċċ tonna u miksib it-tmuħ, iġġelben u jqatar ma' jnejja u ħaddejja. Għax għad li nfakkruha għax qalba mifnija dmuħ hija għadha qed tibki lil dawk li qerdulhom futur. Xejn mi sabiħa il-qagħda ta' dak imċaħħad lejn xejn waqt li oħrajn bil-ħala jifirmu u jgawru fl-imkien jew għax flok bajda il-ċenda missjuda kulu u b'hekk ħafna jgħoddhom bla valur. Ir-ħar sal-hemm iċ-ċekk Madonna tina s-ser għax hawn mid-duluri tal-ima s-sor li l-ħajja tis-swieqa ta' ħelu u mor.
Bek nemmen li l-awwal ħarġu f'qalbek imħabba iġġorr. Li f'min ifittex ħad itkebbeż biż-żniena li tħeġġeġ il-qalb. U aħna nsibuha bis-sabar fis-satra u t-tajb. Inkomplu għaddejjin mill-siltiet mużikali. Hubert Bell, kompożitur Ingliż tas-seklu 19, li jibqa' magħruf għall-kompożizzjoni korali tiegħu Jerusalem fl-1916. Din il-kompożizzjoni kienet intużat fil-ftuħ uffiċjali ta' l-Olimpjoni ta' Londra li saru fl-2012. Ħafna jqisu dinja s-silta bħala l-innu mhux uffiċjali tal-Ingilterra. Għal darba taħna il-bakketta ta' Sur Mas Mark Gauci, il-banda Sanwilgor se twaslilna din is-silta Jerusalem ta' Hubert Bell. Tal-ħidma tagħha huwa ta' dik il-grinta meħtieġa
Sabiš, banda sanger gor, sete tisawar, aldi kia. Han jo moru al pinna da survast diretto utana, marca gauci, illi se nisimo wissa, illi marci punebo, blisem karba. Bidedika speciali, il kanonku li novella. Liħallina għal-ħajjaħjar sena l-ogra fl-2017. ċaħġa uħra partikolari hija dan il-Marċ li qed jiġi imżanżar il-lejla stess. U ser jinda għall-ewwel darba illum mill-banda San Gregorio. Għalik sulbas, Karla. Kanonku dul il-novella. Bħalma qal tajjeb Noel. Apparti li kien il-moħ mill-bidu kellu kuraġġ kbir. Jiena kien netfetta tifel 18-il sena u biex tara ma' banda mhux l-ewwel darba li qtajt qalbi. Però dejjem kien jgħidlej Mark. Naslu, tinkwitox, naslu, fitnajdlu kejf. Kien jgħidli naslu, taqtox qalbi. U wasalna, u tqajna għaddejjen. Apparti din il-ħaġa kien wieħed milli inkoraġġieni biex ubba nistudja. U niftakar kellna ċentru, għalli Mark għalli kumpli studja. Għalli kumpli studja. U ma ninsijaqat. Mux ma kenni xinejdu do, għax mux l darba li kenna xinejdu. Pero kenna namlu, ovvjament, kenna nerġu nżiru bib bħakka taj, għax jina forsi kien jitla li ma l-ewwel u ikellek t-argumenti. Għandi memorji ġifiri sbeħ ħafna ta' dawn l-20 sena. U li dejjem jew kien membru għat-tojf, baqa membru għat-tojf fil-banda tagħna. Ma donġi tref fil-diskors, però dol mhux li ktibt xtaqt nirringrazzjuh minn naħħa tiegħu minn ħadd tal-familja tiegħu.